Jien dejjem ħassejt li fil-ħajja hemm ħafna tbatija u xi kultant qisu quddiem di tbatija ma tafx minn fejn tkun ħatibda tagħti rasek. Però innaħseb parti mill-karizma tiegħi hija li nħobb naħdem man-nies, speċjalment man-nies li jkunu tibatu, li nimxi din il-mexxija ta' tbatija magħhom u kemm jista' jkun innaqas mis-sofferenza. U dik kienet il-ħaġa li motivatni biex insir tabiba biex kemm jista' jkun inkun nista' naqdi lill-proxmu fil-ħajja ta' kuljum. Nipprova mhux dejjem possibbli imma nipprova li meta nara l-pazjent ma narax biss il-marda imma nara l-persuna wara l-marda u kif din qed taffettwalu ħajtu kif ukoll il-ħajja tan-nies li huma qrib tiegħu. Xi jimmotivani biex nagħmel dan u xi jżommni biex nagħmel xogħli b'kompassjoni naħseb hija naħseb il-fidi tiegħi għenitni matul iż-żmien. Meta kont iżgħar kont inħobb ħafna nagħmel il-volontarjat, inkluż pereżempju fl-Afrika u dejjem kont ngħid il-ħajja hija iżbaħ kieku kienet sempliċi u bqajt naħdem l-Afrika, ma naħseb waħda mill-quotes li dejjem żammejt qrib qalbi kienet waħda ta' Mother Teresa li tgħid Calcutta is here. Jiena twelidt f'Malta u l-Calcutta tiegħi hija Malta u hawn ħafna nies madwarna li ħafna minn drabi laqas inkunu aware li huma qed ibatu anke kif ikunu ġast ħdejna. U naħseb il-fatt li din ta' minni aware tal-proxmu li qiegħed just next door li l-persuna ta' ħdejja qed tbati wkoll dejjem tgħinni biex inkompli nimxi mal-persuna batuta. Ovvjament it-talb kemm jista' jkun għandi komunità tiegħi li tgħinni nitlob ukoll biex dejjem nimxi fit-triq tal-mulej biex jimlini dejjem hekk inħoss li jekk jiena vojta ma nistax nagħti, imma jekk nintela bil-mulej nista' nagħti minn dak li tani l-mulej lil ħadd ieħor.